Chris Fern irid isir Prim Ministru minflok Muscat. Ian Borg qed jappoġġjah apertament, Glenn Bedingfield ma jridx elezzjoni, filwaqt li Roberta Bela ħadaqat tabla ħabel kontra dawn il-manuvri kollha. Hija din is-sitwazzjoni preżenti li jinsab fiha l-Partit Laburista li bħal gvern għaddej minn kriżi interna bla preċedent, kulħadd jaħseb fl-interessi tiegħu. L-aktar dikjarazzjoni xokkanti kienet dik tad-deputat Roberta Bela meta kiteb mhux lest nipparteċipa f'ebda patt imxajtan illi bih nixtri xi siġġu komdu għalija. U kompla l-kitba tiegħu billi staqsa possibbli li minn dan l-inkwiet għadna ma tallimna xejn. Mhuwiex ċar 100% li ma patt kien qiegħed jirreferi Roberta Bela għalkemm ftit wara ħareġ Glenn Bedingfield fuq Twitter jgħid illi għandhom jappoġġjaw biss kandidat wieħed. Id-deputat Roberta Bela kien qed jikteb fl-istess jum illi fih il-Ministru Ian Borg se jlaqqa lin-nies tiegħu għalkemm issa huwa ċar illi Borg se jappoġġja lil Chris Fern. Il-Viċi Prim Ministru Chris Fern ħabbar il-kandidatura tiegħu permezz ta' messaġġ fuq Facebook. Il-pajjiż u l-partit qed isejħulna bħerqa u jien din is-sejħa smajta u se nirrispondi għaliha. Chris Fern qal illi wara li jitkellem mal-familja u numru kbir ta' persuni iddeċieda li se jitfa' n-nomina tiegħu għall-kariga ta' mexxej tal-Partit Laburista. Jidher li f'din il-kampanja Chris Fern se jkun qed iwassal messaġġ ċar lill-Laburisti li bih bħala Prim Ministru se jara li isem Malta jitnaddaf minn kull teba'. Dan fil-waqt li jwassal sal-aħħar il-mandati li ngħata l-Partit Laburista fl-aħħar elezzjoni ġenerali. U għatem il-messaġġ tiegħu billi qal jien Malti, jien Laburist. Chris Fern illi għandu 56 sena huwa miżżewweġ u għandu 3 tfal.